inħarġet it-tielet sejħa biex għaddiet volontarji jgawdu mill-iskema ta' installazzjoni tal-pannelli solari fuq il-binjiet tagħhom. Il-proġett se jara investiment miżjur ta' 160,000 euro u l-għaddiet ikunu jistgħu jinstallaw 12 jew 24 pannella minha jħlas. Dawn id-dettalji tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Qdiet Volontarji Clifton Grima fejn ġie spjegat kif l-iskema b'investiment totali ta' 1 miljon euro diġa għenet lil-61 naqda. Il-Ministru Mirjam Dalli għalet kif il-Gvern qed iħajjar aktar qdiet jaħdmu b'sistemi sostenibbli. Wara suċċess li rajna li kellna bl-ewwel żewġ skemi fejn numru ta' qdiet volontarji jipparteċipaw biex ikunu jistgħu jinstallaw pannelli tax-xemx. Qegħdin issa nniedu t-tielet sejħa. F'din it-tielet sejħa qegħdin nappellaw lil aktar qdiet volontarji biex jersqu l quddiem iresqu l-proposti tagħhom ħalli anki huma ikunu jistgħu jinstallaw pannelli tax-xemx, ikunu jistgħu jifrankaw mill-ispiża u fl-istess ħin inkunu qegħdin naraw ukoll li jkunu parteċipi magħna biex ikollna enerġija aktar nadifa. Waqt żjara fil-ground tal-futbol tal-imqabba s-segretarju parlamentari Clifton Grima enfasizza li din l-inizjattiva tal-gvern qed iżewweġ il-kunċett tal-volontarjat ma' dak ambjentali. Bħala gvern qegħdin naħdmu mas-settur tal-volontarjat sabiex bot tanġibli nkomplu nagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies u dan permessa diversi skemi, diversi inizjattivi fejn hawnhekk qegħdin naraw il-possibilità li jaqda volontarja tkun tista' tibbenefika minn enerġija aktar nadifa u allura enerġija aktar sostenibli. L-avviż fil-gazzetta tal-gvern se jiġi pubblikat nhar it-tlieta u l-applikazzjonijiet jiftħu l-erba. Intant permezz ta' din l-iskema, Malta ser tolqot li t-tmiri tal-ġnus maquda għall-iżvilupp sostenibli.